Il-kumpanija Baxter li timmanifattura prodotti mediċi għas-suq globali se tkabbar l-opera tagħha f'pajjiżna. Dan hekk kif il-kumpanija se timpjega 30 persun oħra. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona laqa' b'sodisfazzjon din l-aħbar u fakkar kif l-istess kumpanija kienet qed tesperjenza diffikultajiet sa ftit xurilu. Bħallum sena, il-kumpanija Baxter kienet qiegħda fil-fażi illi tkeċċi lin-nies. 12-il xahar wara illum ovvjament ser timpjega madwar 30 professjonista fil-Dipartiment ta' Riċerka u l-Iżvilupp. Bekk l-impjegat il-ġodda se jkomplu jsaħħu l-pożizzjoni ta' din il-kumpanija. Dan huwa sinjal ta' fiduċja f'pajjiżna, jgħid Chris Cardona. Barra minn hekk il-kumpanija Baxter għandha wkoll interess illi tkabbar u tinvesti fis-settur tal-manifattura. Dan ovvjament ifisser fiduċja fil-pajjiż tagħna, fiduċja għaliex hija kumpanija internazzjonali b'investiment qawwi f'diversi pajjiżi, però għażet il-Malta għaliex għandha fiduċja f'Malta.